bil-5 euro sija taksi flus mandiġ u ġiri mux bizzejet kanina u kem trit jieġi xaħat tal-pjaċir jaqta kull aptit u għalli klim l-inqas se jiddispjaċik u donnu bħerqa kien jantiċipa l-kastik jara l-indur fin-nar bħadxit sunset griljat sejjes ta' mal-tempati u tkaru jitterat jaro kide is-sot kun tafu kif u jien weġibtu wara li flejt tarif narakom l-infern jekk fadal post għax naħseb ilu li bukjar għaw minna tiexu fid-dinja xqiesu l-indannar narakom l-infern narakom l-infern l-unika ħaġa li d-dejjaqni l-verità li se nitqanna bikom għall-eternità narakom l-infern se ma jaqat il-gvern u m'hemmx oppożizzjoni għax kulħadd tal-opinjoni li kollox sew minkejja l-omma tista' dik bħal-ġenna somma ma nafx ikuda li kull fejn immur insib mingħajr kull xejn fit-tar fid-dinja jrid iġib il-moderazzjoni f'dan pajjiż ma teżistix għax trid tan-nofs immeba f'Malta ma tgħaddix kien ma jispiċċa jisu toast mela l-infern sejjer kulħadd narakom l-infern jekk fadal post għax naħseb ilu li bukjar inġaqet tgħixu fid-dinja x'qisek mindannar narakom l-infern narakom l-infern l-unika ħaġa li ddejjaqni l-verità li se nitqanna bikom għall-eternità narakom l-infern se ma jaqat il-gvern u m'hemmx oppożizzjoni għax kulħadd tal-opinjoni li kollox sew minkejja l-omma tista' tgħid bħal-ġenna somma Għazzante Malta mill-inferno ġena dritt imma bizzejiet naqleb ftit mill-wanna net jien dil-komedja xejn divina edha ngħix kull jum proġett like jew hekk għal-element tkun xi panikjat għax bħala Malti żgur li tkun ivvantaġġjat għax għall-infern kun Maltin u ittrenjat jekk taħsibha tkun immotivat li tikkonverti fl-immedjat għax hawn wisq antipatki li jekk l-infern intmu issib ma' wiċċek il-ġabbina jur narakom l-infern jekk fadal post għax naħseb ilu li bukjat inġaqet tgħixu fid-dinja x'qisek l-indannar narakom l-infern